Dawk illi għal snin twal kienu biss memorji ta' ġenerazzjoni anzjana illi tiftakar ix-xale bħala ċentru ta' divertiment qabel u wara t-tieni gwerra dinjija jistgħu jerġgħu isiru realtà. Il-gvern ikkommetta ruħu li minn żona ta' abbandun il-binja tax-xale terġa' tinbena bi stil li jibqa' leali għalli kienet qabel il-binja iġġarfet għal kollox. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi stqarma ma' News li bisħab mal-privat dan il-proġett u possibbli. Iżda, il-gvern irid ukoll jirriġenera x-xatt tal-madwar li wkoll għal snin twal tħalla jiddeġenera. Aħna ħassejna li nixtiequ li s-settur privat jinvesti fih. Hemm investiment qawwi li jrid isir biex jiġi restored to its former glory u jekk is-settur privat jinvesti fih inkunu nistgħu nġibu ovvjament aktar nies lejn dan is-sit. Però mhux se neqfu hemmhekk. L-idea tagħna ta' public-private partnership ikun li min jieħu l-concession tal-xale ikun obbligat li jiżviluppa a public beach għall-gvern. Bekk il-Ministru assigura li ż-żona bejn il-pitx ta' Taslima u Tinje tibqa' tal-pubbliku. Iżda ssir aktar aċċessibbli, speċjalment għal persuni b'diżabilità, u tkun magħmra b'faċilitajiet li joffru bajjiet moderni barra minn Malta bħal showers u lockers. Dan bi spejjeż għal privat. Sfortuna hija li il-coastline ta' Taslima ħafna minnha hija mimlija private leadows, ġifieri apparti forsi żona tal-exiles, ħafna mill-areas huma privati u dak li jkun irid iħallas biex imur jom. Aħna li nixtiequ li din iż-żona titranġa, tiġi moderna, però tibqa' b'xejn aċċessibbli. Ġifieri jkollok public beach, government beach li huwa miftuħ u kbir u ndaqqas għan-nies tal-erja u tal-akwati. Barra minn hekk il-gvern se jeżiġi li min jidħol għal dan l-investiment jikkommetti ruħu li iżomm l-estetika tal-binja oriġinali. Dik hija l-intenzjoni tagħna li id-dera tax-xaler li jkollok dawk il-pillars, il-kolonni u dik l-istruttura sejra lejn il-baħar tinżamm. Naħseb dik hija kien stil sabiħ ħafna u naħseb li jixraq għal dan il-post ukoll. Irid ikun a low-rise structure ħalli ma jtellifx, ġifieri kif kien qabel biex ngħid hekk, però perswas li dan jista' jsir prime attraction għal-Maltin u għat-turisti. Mizzi sostna li fil-ġimgħat li ġejjin se jittellaw laqat mal-Kunsill Lokali ta' Taslima u la darba jkun hemm qbil toħroġ fl-espressjoni t'interess. U bekk tibda triq biex ix-xale terġa' ssir iċ-ċentru ta' divertiment li darba kienet.